Qed nitkellmu dwar dal-bullying, però llum għandna r-realtà l-kera l-ġdida tal-bullying online. Illi meta tara l-istatistiċi hija xi ħaġa xokkanti, eh? Online, fuq il-postijiet tax-xogħol, isiru ħafna abbużi fuq il-postijiet tax-xogħol, bniedem li forsi ma jitkellimx, jibla ħafna xogħol taħt tiegħu għax ma jitkellimx wiewa, jew ikollek in-nies li forsi jkollhom iktar poter fuq id-dinja tax-xogħol. Illi dejjem iduru għal persuna li forsi ma jitkellimx li jaqlaħħu speċita fil-familji, fl-aħwa, jiena konxu ħafna tagħha u insegwija bla ma nkun qed nosservaħħa, mhux qed nosservaħħa qed inkun x'imkien u qed noqotassa x'inhu jiġri. Jiġifieri dak il-bniedem li forsi ikun minnu nifsu ma jitkellimx ħafna u joqgħod pass lura, iktar dak il-bniedem li huwa espost għalbiex يا الله.